Nilqawkom eżis membri tal-Juventus Club Vero Amore ġewwa Kikale din hawnhekk biex il-premises tagħna dan it-tielet podcast li ħankunu qegħdin nagħmlu darba ma' William Mikallef huwa segretarju internazzjonali kif ukoll viċi president. Nilqawkom għalih, nitolbukom issegwu din l-intervista ma' William illum. William, forsi tgħidilna ftit introduzzjoni fuqek in ġenerali u forsi fuq l-irwol tiegħek ukoll fil-klabb u x'inhu l-irwol tiegħek x'tagħmel inti hawnhekk fil-kumitat, l-irwol tiegħek fil-kumitat. Grazzi Alejandro u process ta' din l-inizjattiva, għadda tobi ħafna. Jiena Vettint u William Mikallef mir-Rabat illi kumitat minn 1997 minn meta grupp ta' ħbieb iltqajna biex nerġgħu nqajmu naqra l-entużjażmu tal-Juventini u noħolqu dan il-klabb. Kont segretarju internazzjonali mill-bidu għax kelli diġà relazzjoni tajba ma' barra fejn kellna bżonn li niġu rikonoxxuti. Tajjeb illi ngħidu li niġu rikonoxxuti bħala Juventus Club kienet diffiċli ħafna għax dak iż-żmien ma kinux jaċċettaw illi ġo gżira bħal Malta ikun hemm żewġ Juventus Clubs għax kien hawn diġà tal-belt. U meta daw raw illi għandna f'temp ta' ftit ġimgħat kellna mal-2000 membru ma setgħux ma jirrikonoxxunix. Jekk qattajna li għand Manuel Kassar billa madama xi 11 ta' billej konna nċemplu lil dak li kien responsabbli dak iż-żmien, Silvio Paxxola, u minn hawn minn hemm imbagħad tlajna rrikonoxxina u bdejna din l-avventura li għadna dejjem bija. Bħala rwol tiegħi segretarju internazzjonali involvi affarijiet li huma importanti, bħal l-iktar ħaġa importanti hija biex inġibu l-biljetti. Dik tibni relazzjoni tajba daw is-snin kollha sew grazzi għalija u grazzi għall-President illi dejjem in kuntatt ma' barra ħalli kemm jista' jkun meta nitolbu l-biljetti ituhomna. Nista' ngħidlek li sal-ġurnata tal-lum qatt ma kellna problemi. U interessanti dir-biċċa li qed li inti l-iktar li tkun responsabbli bil-biljetti li jgħiduna l-Juventus ħafna minn nies u s-segretarjat hawnhekk u forsi ma biex jafu minnu kun wara dik. Eżatt, hawnhekk jagħmlu xogħol siewi immens, Derin, Joe, Wayne, Sean, kull min ikun hawnhekk. Imma mbagħad huwa jien li tru s-sistema, tajjeb ngħidu li hemm sistema online illi nidħlu fija bil-password li hija link dirett mal-Juventus fejn hemmhekk aħna nitolbu is-sistema dal-aħħar inbidlet fida l-aħħar sentejn. L-ewwel nitolbu l-ammont ta' biljetti, pereżempju Juventus Chelsea għandi bżonn 10. Kemm ngħid 10 aqqas fejn irridhom ma ngħid kemm intihom l-ammont u mbagħad huma jgħidulna all right u fejn tixtiequhom. Mbagħad jiena nagħżel is-setturi skont in-nies li jkunu talbu u wara hemmhekk jidħlu l-ismijiet tan-nies jiġifieri jridu jkunu membri magħna, membri mad-dok li jissajja l-JOFC u ikollhom importanti immens ikollhom it-tessera del tifoso li jista' jisimha Juventus Card. Li mingħajra din diffiċli jifhmuha ħafna nies li mingħajra ma tidħolx il-ground ta' żminijiet. Semmejt dejt l-introduzzjoni tiegħek billi qed li ilek mill-bidunet mill-1997. Wieħed ukoll persuna li ilha fil-klabb minn dak iż-żmien huwa l-President Joseph Fenn. Eżatt, il-President ilu interrottament mhux minn 97 daħal ftit wara, ma jiena waqaf xi sentejn fl-2000ijiet u mbagħad erġajt tħaltu bqajna għaddejjin. Xi dejli fuq il-President? Xi fisser għall-kumitat, x'daħseb fuq ġenerali bħala persuna jew hekk bħala għandek bħala persuna u bħala President. Bħala persuna ma nista' ngħid xejn li ftajjeb fuq u bħala President iktar u iktar jiena nammirah għax dar kollu xi ħaġa f'moħħu li għandha ssir ibqa' ċert li ma ġew fenek ħassir. Qatt ma waqaf jaħdem u nammira ġifieri li aħna ngħidu xemx u xita da viruses u mhux viruses baqa' dej kif kull minnu membru li jiġi hawnhekk il-klabb jista' jara b'għajnejh. Il-klabb dejjem jaġġorna ruħu
u da kollu grazzi għalih. Ma nġbaqat nirringrazzjah. Tajjeb, grazzi dik l-introduzzjoni, kien nasib l-introduzzjoni tajba, naqilbu ftit, is-suġġett mhux se nitkellmu fuq il-Juventus in ġenerali. Logħba kontra Malmo, Juventus rebħu l-ewwel logħba, baħna l-ewwel logħba bil-Champions League, kienet l-ewwel logħba nirbaħna tlieta b'xejn. Forsi tgħid li l-interpretazzjoni tiegħek tal-logħba xogħġbok forsi mill-logħba forsi xi players li spikkaw għalik. Nefhem li mal-Malmo der ċar li n-nuqqas ta' players Sud-Amerikani kienet kruċjali fil-logħba ta' kontra Napoli. Ma' Napoli kienet xi ħaġa li naf jien personali qed tipok ma nitilfux di llum, ma nitilfu qatt. U mal-Malmo beda jidher ix-xogħol ta' Allegri, il-players jidhru li huma maquda, da fimni kulħadd irid jifhem illi da telaq Ronaldo minn mal-Juve. Ma telaqx ċikku ta' warajna. Ġiri, il-players stess da jħossu jgħidulek da speċi għal xiex telaqna, għal xiex telaq. Aħna ngħidu illi telaq. Jista' jkun illi s-soċjetà li ditu jitlaq ukoll. Naħseb illi niżewġ naħat kienet, Ronaldo ma naħsebx illi qam fil-għodu għal daqshekk kien ma nixfa ħanitlaq. Mal-Malmo l-lob der, sabiħ, kienet hemm players nieqsa, għax jiena nixtieq li l-logħba li jmiss nara li kien il-bidu ma' Chiesa pereżempju Dybala fl-imkien. Iżżomm l-ekwilibru u naraw, mal-Malmo qed ngħidlek, is-Sud-Amerikani bħal speċjalment Aleksandru mhux għax storja ma' anke l-istess Dybala, u rew id-differenza. Sewa, semmejt punti pożittivi, kien hemm punti negattivi li forsi spikkaw għalik allura mbagħad kemm anke mhux fuq l-andament tal-logħba in ġenerali, forsi x'ġara qabel u x'ġara wara l-logħba? Wara fimni qabel il-logħba kienet hemm it-tensjoni anke min-naħa ta' Allegri. Għax dan għall-ħares qatt li tlifna anke mal-Malmo kienu il-problemi kienu ħajkunu serji immens, kienu jikbru. Fimni ma' Allegri drajna, kien hemm season fejn bdejna hekk u domna biex il-pirjajna spiċċajna ħadna l-lik. Li rridu naraw ukoll li l-Juventus ilhom 10 snin, ma ngħidx 9 snin, jirbqu 10 snin, xis-sena l-oħra bil-problemi kollha li jedna li kien hemm. Irbaħna l-Koppa Talja u rnexxina nilħu Super Cup. Ħobb ngħid li tazzetta mill-Inter. Fimni, dak li hu għandna Koppa Talja, għandna kien jenna snin kbar ma naħduhiex li l-Indierka Koppa Talja. Ġirin dinniex qiegħda hemm l-għedu naħduha żgur. Kienna xi 3 snin. Jien li għandi ċertu età, niftakar l-era ta' Majfredi da, li kienet Juventus tal-biki. Imma ma Majfredi dik il-Juventus tal-biki. Il-Juventus kienu jagħtu 4 lill-Inter, 5 lill-Roma, dawn ma jiftakruhomx. ħafna li għadhom żgħar ma jiftakruhomx, ma dak is-season li kien diżastruż għal-Juve, l-iktar diżastruż li niftakar mbagħad kien hemm forsi ta' Ferrara, Zaccheroni u hekk iktar reċenti. Ma Majfredi niftakar Juventus 4-2 home kontra l-Inter, 5-1 jew 5-0 ma' Roma. Iktar qabel konna morru San Siro nirbħu 3-1 lil Milan ta' Gullit Van Basten u Rijkaard, ġifieri toħroġlok, joħorġulek season set fejn fil-li tkun sejjer ħażin fil-li tiġi logħba tajba. Issa nispera li din ta' Malmo ma kienx dik il-logħba waħda tajba u nerġgħu kif taf mill-ewwel nhar il-ħadd li ġej għandna test jibes immens. Anka players bħal Ibrahimovic li huwa injured u hekk jara kif ħajamel biex jilgħab kontrina. Niġu għall-logħba ta' Milan ftit iktar tard. Inkompli ftit fuq ta' Malmo, u għan il-logħba, kien hemm xi sinjali li tgħid li seta sar aħjar, fis-sens fil-kostruzzjoni tal-iskwadra, fil-merkato, seta sar aħjar. X'għandna bżonn biex taħseb it-tim ikun iżjed komplut, jew kif inhu tajjeb għalik x'taħseb? Fehmni le, naħseb illi midfield kienu konna tkellimna ħafna fuq Pjanic illi ġej baqa' ma wasalx. Naħseb illi midfield kellna bżonn inġibu xi ħadd u jien xtaqt attakkant letteralment ngħidulu Italjan jgħidulu attakkanti di peso, illi naħseb illi kien jekk ikun moħħu hemm, jien ma nixtieqx illi kien ikun xi Balotelli ieħor. Għax ħafna jassoċjawh miegħu,
Però jidher li mhuwiex hekk, jidher li iktar moħħu f'postu da tifel 21 sena għalahom. Ġifieri ħanaraw dan kien sajtina għax quddiem għandek preżenza fiżika. Jiena Morata joġobni, però ma narax kultant għadajef. Mal-Malmo li kieku kien attakkant ieħor floku ma nafx Mandzukic ukoll. Naħseb li l-iskor kien ikun ikbar. Naħseb. Sewa. Allura, l-għanda minn sisa tal-istaġun. Sewa, li orrajt għadu kmini ħafna. Però, bħalna din nejdu, l-ewwel rebqa waslet dil-ġimgħa. Sewa. X'inhu ġuditu tiegħek s'issa fuq l-istaġun in ġenerali? Taħseb li konna sfortunati kif qed jgħid Allegri fil-press conferences jew kellem taħseb xi ħaġa oħra wara? Mhux sfortunati, ma qadniex attenti. Dan ma ninsewx mal-Udinese kemm konna 2-2. Konna 2-2. U Ronaldo qas kien qed jilgħab. Mbagħad baħalu kieku ħassarlu dak il-gow ta' t-tielet gow. Ġieri naqra iktar attenzjoni u naqra iktar lak kieku llum maħniex qed ngħidu li qegħdin ngħidu anke mal-Empoli naqra iktar attenzjoni stajna rbaħnija, ġifieri il-plejers hemm qegħdin. Issa li nibdew naraw li nkunu full team u jibda dieħel kulħadd, hemmhekk imbagħad niġġudika. Alla darba jkolli lil kulħadd tad-dispożizzjoni. U nibda nara li forsi Allegri da qed ibiddel ħafna għax qatt m'għandux idea tat-tim li ma naħsebx li ħadd tiġri għax Allegri żgur għandu f'moħħu il-11 ideali biex jibda. Nisperaw li mill-ħadd li ġej nibdew naraw din. Allora, mistoqsija addizzjonali, kif tispjega allora kontra l-Empoli, eżempju, konna home u dim supporters tagħna u għandi mistoqsija fuq għadin, imma din home jiġifieri u għamlu parti kbira, ma jgħin mhux parti kbira, ma għamlu parti sew mill-ħin l-Empoli ġejjin. Issa ma kenniex dik il-timijiet bħall-Empoli u hekk ma jkollhom xejn xi tilfu, daw qegħdin away mal-Juve, on paper in-nies jgħidu din lesta. Min-naħa ta' Juventus jista' jkun li s-sottovalutawhom kif ngħidu u mbagħad l-lak tidħol f'kollox, taf tixxutja 10 ma jidħolx wieħed u jiġi niskur wieħed u naħseb ukoll li tkun dabarti dat-tim tagħna ġifieri li huma l-okkażjoni sfortunatament naħseb li l-logħba m'għamilx. Eżatt, u ngħidu kif inhi żbalji ta' Szczesny hemmhekk qegħdin. Ġifieri, ma nafx, kultant tgħid imma dak kellna Donnarumma f'idejna u Armejni. Eżatt, ġifieri hemmhekk jien naħseb illi ma jien dik l-ikbar rammari illi jien dejjem kont tal-gowler Taljan. Jiena l-Juventus għalija huma Zoff, Peruzzi, Buffon, Tacconi. Meta ġie Van der Sar kien l-aqwa gowler tad-dinja dak ismien, kien gowler tal-Ajax. Magħna ħarġulu n-nies jiftakru l-iżbalji li jagħmel Van der Sar. M'hemmx tagħmel, jien kont preżenti kontra Roma, konna 2-2 qegħdin nirbħu, pratikament illi konna nieħduh u da skurjalu Nakata u Montella ġabuna ġiex ghost banali, tgħid m'hemmx tagħmel. Issa dak hemm. Nisperaw illi Szczesny la għandna lilu psikoloġikament da nispera ma qatx jagħti każ il-gazzetti u xjienat fuq Facebook u hekk u mal-Malmo kien tajjeb. Mal-Malmo kien tajjeb. Il-prestazzjoni tiegħu ma' Malmo. Eżatt, mal-Malmo kien tajjeb kikollu fiduċja ta' sħabu, speċjalment ir-repartu ta' wara Bonucci, Chiellini, Delli. Tagħmel differenza. Sewa. Qegħdin nitkellmu mal-semmina tal-Empoli u tlifna mal-Empoli. Jiena naħseb li ir-ritorn ta' supporter ġo Juventus Stadium, ġo l-Allianz Stadium ma kellux ir-riżultat mixtieq. Ma nafx naqbilx miegħek. Le, naqbel 100%. Jiena iktar u iktar, peress li jiena involut fil-biljetti li nordna hekk, ħsibt li kienet sa tkun ħafna iktar diffiċli biex jiena xinna nġibu l-biljetti għax da 25% bdiet tissemma il-Juventus l-Allianz Stadium 50% kapjenza u
Ground suppost Aħna l-unika ground illi jista' jkollu 50% tan-nies. Però mhux qed ikunu hemm daw il-50% tan-nies. Qed ikun hemm ħafna iktar postijiet available, ġifieri n-nies jew għadhom qegħdin jibżgħu inkella bitluq ta' Ronaldo minn qabel ħanejt Malti. Irrid jonfoq il-flus biex jitla ħajara lil Ronaldo. Issa jgħidlek jiena l-tifel il-minħantellu jara. Dybala ħajlab, għax iktar inġerd milli jilab. Chiesa dal-aħħar ukoll, ġifieri naħseb illi il-Juventus għandhom bżonn dak il-plejer, il-figura li kienu fil-passat Sivori, Platini, Baggio, Del Piero. L-ikona li jien joġobni Dybala, però ma narax bħala leader. Ġifieri għad irid ikun hemm dan il-plejer li n-nies jgħidu iwa wertet li tilhom naraw. Eżatt, li tgħid tlajt għalih biss ukoll, ġifieri dik tagħmel hu. Sewa. Allura jista' jkun allura mbagħad ukoll li il-problema ġew meta jkunu home l-Juventus meta jkunu home tkun il-livell ta' support, fis-sensi mhux il-livell, il-kwalità ta' support. Le, dik żgur, mela, supporters bħali li għandna ċertu età. Jien nafu bil-Drugi, Vikings, Fighters, fossa dei kampjoni li jiena stess meta bdejt nitla' l-ewwel snin qegħdin nitkellmu jien tlajt l-ewwel darba nara l-Juve l-aħħar sena ta' Baggio, 94-95. Meta ħadna l-lig dak il-gowl ta' Del Piero kontra l-Fiorentina, dak kien żmien li jien pereżempju tlajt ġimgħa minn Sibt saħat ta' wara u f'dik il-ġimgħa rajt tliet logħbiet kollha home. Juventus Fiorentina, Juventus Eintracht Frankfurt u Juventus Cremonese. U truħ bieb u hekk kien irnexxielna noqogħdu fil-kurva sud. Li tkun parti mill-kurva sud kienet ħolma. Meta kont sejri konna fuq it-television tismagħhom jgħidu Juve, ismek jitlalek xew kemm nixtieq xi darba nkun hemm. U jiena mhux darba xi 30 darba rnexxiel nkun qiegħed hemmhekk. Dawn ma' snin spiċċaw kellhom clashes l-ewwel bejniethom għax jiġġieldu supporters grupp kontra grupp jispiċċaw jinqetgħu. Dal-aħħar kien hemm id-Drugi li kienu qishom baqgħu huma l-ikbar ammont ta' support. U meta inti m'għandekx dak li Taljan jgħidulu tifo organizzato, isek mort is-sinema. Isek mort is-sinema flok ma qed tara l-Juventus fuq it-television id-dar. Qed tarahom hemmhekk, dawn kienu jkunu bitnabar jgħidu jagħtu r-ritmu. Hija xi ħaġa kompletament differenti. Qabel il-Covid waqfu. Waqfu qabel il-Covid sewwa, fimni waqfu għax sabu li kien hemm problemi li ma tixtoq tidħol fihom. Fil-fatt, niġi naturalment ta' mistoqsija li jmiss allura. Naħseb hemm bżonn ritorn ta' gruppi ultras organizzati issa. Mhux ultras ġodda mhux kif nafuhom imma tradizzjonalment issa in recent history. Meta daħlu f'dawn l-affarijiet li ma nix għavejn nsemmu. Naħseb li hemm bżonn ta' grupp tal-ultras ġodda. Naħseb li hemm bżonn. Naħseb li hemm bżonn jew inkella il-Juventus aħna issa jirna bħala Juventus Club aħna qegħdin fil-JOFC li qabel kienet DOC li hija huma clubs ristretti uffiċjalment rikonoxxuti mill-Juventus. Jiena naħseb li dawn għandhom imorru step oltre u waħda mill-kurvi bħalma kienet għal ftit snin tkun iddedikata għal clubs illi ituhom l-affarijiet biex jagħmlu support. Jiena naf illi meta kien ikun hemm dal-lob kbir bejn Juventus Real Madrid u kif tibda l-logħba aħna naraw il-ground imżejjen b'xi Juve kbira u dawn l-affarijiet. Dak kienu, per eżempju, il-players meta jarmu flok u jtuħ l-kurva, daw kienu ibjoħ biex bil-flus li jinqelgħu minn daw il-gerijiet, ingwanti, sraben li jwarbulhom, jixtru daw l-affarijiet. Il-Juventus bħala soċjetà ftit kienet tkun involuta, kien hemm okkażjonijiet għax aħna li kellna kuntatti diretti ma' ċertu diriġenti. Naf li kien hemm okkażjonijiet fejn diriġenti tal-Juventus jagħtu ammont ta' flus
lil xi grupp ta' ultras partikolari, isma' ħanilagħbu kontra l-Inter, qisu illi tagħmlu kurva sabiħa. Imma dawn spiċċaw jinqedgħu ma' snin u inti biex tagħmel koreografija ta' dak it-tip qed titkellem ammont sostanzjali ta' flus. Din mhix ħadd tagħmilha b'200-300 euro, trid ammont ta' flus. Issa dak kien ikollhom il-biljetti, forsi jeqgħu xi ħaġa tal-flus mill-biljetti li l-Juventus forsi jipprovdulhom. Hemm bżonn li jsir xi ħaġa għax li tmur il-ground u ma tarax dak is-sapport huwa ikra. Fis-snin ta' qabel kien ikun hemm il-fumogeni tara xeba kulur u hekk da spiċċa kollox. Qasadni nara naħseb febda ground għax qasadu permessibbli la jidħlu dawn l-affarijiet ġifieri. Ġifieri taħseb li għandu jkun hemm l-input tas-soċjetà wkoll li Is-soċjetà ifhimni il-Juventus kombinazzjoni l-lum stess ħarġet illi qegħdin b'xi 210 miljuni inrosso. Ġifieri min qed nimmaġina li l-Juventus ħajjoħorġu l-flus biex it-supporters joqogħdu jagħmlu da. Il-Juventus qisha iktar miexja lejn sistema tal-ground ikun qisu għall-familja. Ġifieri ma nixed eżatt, jisek kif konna ngħidu l-ewwel, jisek mort is-sinema jew mort tara xi konsert li minn banda huwa sabiħ għax inti m'intix ħadd. Ma bad ma naħsux qed joqgħod dik il-passjoni ġol ground. 100% m'għadux il-futbol. Jien waħda mill-iktar li kont nistenna, pereżempju, meta mmur il-ground nara logħba, meta ssab l-speaker tal-ground jgħid il-players. Qabel kien hu jgħid l-isem u l-kunjom tgħidu l-kurva kollha. Ekku. Issa pereżempju darba minnhom kelli x-xorti li fil-kurva 4 passi l-bot minni u għandi anke ritratti kien hemm Giancarlo Marocchi. Ma kienx qed jilgħab waqt il-logħba u da għax kien imweġġa u da prefera jiġi jara l-logħba ġol kurva għal nies. Hija xi ħaġa sabiħa immens, qas noħolhom naħseb li narawha da żminijiet. Sewa. Inkomplu fuq it-tema ta' home, imma issa nitkellmu fuq il-logħba li ġejja. Ġejja logħba kontra Milan hija logħba diffiċli, min għaddej minn mument tajjeb, dew il-saġun tajjeb ħafna, għalkemm tilfu ma' Liverpool fil-Champions League. Imma għamlu żewġ goals bellezza. Kienu away ukoll. Ġo Anfield mhix faċli toħroġ. Ankemm tilfu b'rashom għalija. Ankemm ħadu ġo fihom, però il-grintu rewa fl-aħħar mill-aħħar li jgħidna ġifieri kontrihom. X'tixtieq tara din il-partita, x'tib ta' Juventus se naraw, x'tib ta' Milan se naraw. Once again, tikkonsidra l-logħba li kellha. Eżatt, issa nara aħna rbaħna u ma tilfu. Mela dik ġaħazina. Jiena gnoħoda perikoluża għax daw mhix ġejjin dorin biex jitilfu tieni logħba konsekuttiva. Ġifieri barra minn hekk Giroud jidher li issa ġie f'siktu, immaġina li ħajjilgħab, plejer li dejjem ammirajtu avolja avvanzat fl-età ma għandu t-tulu għandu kollox favorih, daqqa ta' ras da ma nafx kemm Pioli ħajissogra jilgħab lilu l-Ibrahimovic it-tnejn flimkien, ma jekk jagħmilha rridu noqogħdu attenti ħafna. Ibrahimovic qed jagħmel minn kollox biex jilagħba dil-logħba ġifieri. Minn banda l-oħra aħna ċertament illi nirkupraw il-Chiesa, jiena plejer li vera ħadd gost meta ħadnieh. Dejjem jagħti qalbu. Naħseb aħna ma tantx għandna problemi ta' plejers issa li ħajkunu barra. Ftit jew wisq ħankunu t-tim ideali li jrid Allegri ħadd inserta forsi l-ewwel darba ħasseb il-Milan quddiemek mill-ewwel ġida irid joqgħod attent. Jien naħseb illi Allegri jispiċċa jilgħab xorta punta waħda. Ma naħsebx li ħanaraw lil Kien mill-bidu żgur, naħseb li jilgħab Dybala, Chiesa u Morata fuq quddiem Morata u l-Chiesa jħalli iktar irtirat ma' Dybala u mal-linja u naħseb li jrid jaħseb sewwa fuq wara
Delikt, ma konx nafek kien xi mweġġa jew le mal-Empoli rajta stramba kif ma kienx. No, mhux ċerta. Kif ma kienx lab, ma kiex delikt huwa delikt li huwa il-futur fuq wara tal-Juventus. Chiellini u li jum ma nimmaġinax li Siktu biżejjed. Eżatt, Chiellini ġifieri nixtieq u għaxda tgħidlu uħsib Ibrahimovic. U tħallis jiċċalla. fil-Euro kontra l-Belġium. Mhux gol. Żammu kwietu kif. Eżatt. Jgħalli għamil l-istat ma' Ibrahimovic. Nkom li ftit allura fuq il-xtib ta' Juventus ħanaraw. Taħseb li Allegri kompli. Inti semmejt li taħseb imur punta waħda. Kont san saqsik jekk taħseb jkompli bil-fortu li jidher li labna bija kontra l-Malmo. Jista' jkun ifhimni da ma nafux għandu f'moħħu Allegri, però il-Milan mhumiex il-Malmo, bl-ikbar rispett għal-Malmo, il-Malmo. Il-Milan qed nara li kif għedna bdew tajjeb ħafna, issa li għandhom il-plejers b'sikkithom ħajkunu ta' sfida qawwija, ġifieri. Ma ħadix bi kbira li jnaqqasu qed quddiem biex isaħħaħ iktar il-nofs. Sewa, ġifieri taħseb li għandu bżonn għabda kassa taħseb li għandu bżonn jisaħħaħ il-midfield quddiem jisakrifikaw minn hemmhekk. U x'tibda logħba tara l-Juventus dominanti, tara logħba bilanċjata? Naħseb illi għal-bidu l-Juventus iktar ħajaraw x'ħajamlu l-Milan, naħseb illi nistennewhom xi ftit għal-bidu ħajara kif ħajkun l-andament tal-partita, ma l-Juventus kif qegħdin ngħidu ħajkunu home. Dal-fattur xi darba kienet illi qiegħed home jisek ġabdejt b'gowl. Is-sena l 10 snin. Eżatt, 10 snin, eżatt, l-Alliance Stadium 10 snin, il-fattur home kien dejjem tana l-frott, ġifieri kif qegħdin ngħidu, in-nies ħajkun hemm ħajkunu beħġarhom għal il-partita, ġifieri nispera li jagħmlu s-support u naraw Nqattu għalna, bħassor. Le, ma naqgħod tifhimni, il-motto nafu x'inhu Fino alla fine u naraw. Aħħar ftit, inti tolbok it-tieni score prediction tal-logħba. Naħseb li l-Juventus jirku, nilbħu 3-1. Jien kont ngħidlek nilbħu 2-1. Ġifieri moħħna mekki għal-refa, ġifieri naraw mhux qed taħsbu b'qalbna u mhux moħħna. Ma nifhimni, dan huwa lik. Kalla ħares qatt nitilfu mal-Milan, ma nafx naħseb li niġu xi 10 taħtom diġà. 10 punti. Jiena ħanse kien però ma nisaqgħek l-istaġun fejn semmejt inti konna il-punt taħt. Naħseb jew inqas. Hemmhekk konna tlifna għandi kunna ma naf mal-Kievo jew mal-Verona, ma naf li kien sar speech b'saħħtu ħafna, speċjalment minn Buffon u minn hemmhekk kienet kienet ħarġet illi wara dik il-partita Buffon kien kellem it-tim u tipo qallhom ħi. Aħna l-Juventus x'inhu jiġri, il-plejers hemm qegħdin, kellna tim b'saħħtu iktar milli għandna issa żgur, ġifieri daw ħarsu fajnin xulxin u minn hemmhekk il-Juve ma tilfux oħra. Jalla leaders għallum il-ġurnata Bonucci, Chiellini. U ma jridu jkunu, eżatt, Bonucci. Il-verżjoni ta' Dimjan ma huma. Mhux hekk dawk huma l-vekja gwardja, Bonucci, Chiellini, ma tantx għandek. U l-istess Dybala da snin għaddejjin ta' Dybala mal-Juve. Isu dejjem qegħdin nistennu. Il-ħames, mhux iktar. Dybala ilu magħna. Minn 16-17, ġifieri, u da dejjem qegħdin nistennewh jisplodi u jsir. Anzi naħseb qabel, naħseb 15-16 għax laħaq il-Pogba. Laħaq il-Pogba, żgur hija mela 15-16. L-ewwel staġġ ma laħaq il-Pogba. Mela, żgur laħaq il-Pogba. Jien naħseb Dybala juri li huwa leader u li jrid ikompli jekk jifhimha kontra ġdid. Jiena l-aħħar partita infatti kontra l-Malmo fl-aħħar intervistaw u għallhom li qegħdin nitkellmu nispera li tispiċċa b'wiċċ ta' tnejn. Jien ħankun sinċier, dik mhux bitni xejn. Jiena dak il-ħin qed dan.
mhux vera għandu għal-qalbu l-Juventus, da qed jitlob iktar flus biex jibqa'. Da fl-aħħar mill-aħħar palma ġara Donnarumma. Da Milan ta' 8, Rida 10, u spiċċa tela. Ġifieri ma nafx da qegħdin nitkellmu fuq miljoni ġira. Imbagħad jiena nirraġunaw ukoll minn naħa oħra. Fis-sens dan jgħid Ronaldo tela, hemm il-willingness jidher li hemm ir-rieda li Allegri. Jien naħseb il-fatt li Ronaldo tela, naħseb li Dybala qed jużaħħa favorih. Kollu, għax ifenni, hemm 30 miljun li ġew salvati fil-fata. Ejja issa, però biex ikun onestu wkoll ilu jitlobha sena. Ilu. Issa forsi għandu każ iktar ċar biex juħodha. Jien naħseb li jekk għandu jsir il-ftehim da misshom jaqdu jalquha as soon as possible. Ikunu neħħew minn fuq moħħhom it-tnejn li huma u da jaf jien għalaw jtina iktar. U minn jannar jgħid ma kif il-sitwazzjoni jista' jkellem minn irid. Eżatt, mhux hekk? Ġifieri jqogħdu attenti dik ukoll jalla li. Jalla ma jġebdux. L-aħħar appell William għad pjaċin nitkellem jak ħafna ġifieri. Tal-lint ukoll ġifieri dawk il-membri żgħażagħ tagħna biċċa storja u anke memorji tal-passat. L-aħħar appell tiegħek għall-membri li qegħdin jaraw dan il-post kif ukoll dak mhumiex membri, l-aħħar appell tiegħek lejhom. Fimni, appell. Aħna Juventini, il-motto tagħna finu alla fine. Jien ma nafux pjaċir li nara ċertu kummenti fuq Facebook kif nitilfu logħba jibda ġej it-tajjir u l-affarijiet aħna rbaħna 9 skudetti di fila. It-timijiet l-oħra minn issa sa 500 sena oħra u iktar joħolmuha. Ġifieri we have to be proud. X'għamel it-team Juventin li tieħu 9 leagues wara xulxin fis-snin 2000 mhux 50 sena ilu palma ħadna 5 timijiet li ħadu 5 wara xulxin anke l-Juventus. Ġifieri da rridu nagħtu ċans. Jien konċert li mhux ħanibqgħu nirbħu għal dejjem. Impossibbli. Xi darba it-timijiet għandhom id-downs u l-ups tagħhom da bħal-timijiet bħal Milan fi żmien Van Basten u Litorajka ma seta' ħattalihom u mbagħad niżlu reġgħu telgħu. Juventus għamilna mhux 9 snin, 10 snin, nerġa' ngħid, nirbħu wara xulxin. Fis-sena l-oħra Pirlo rebaħ Koppa Italja u Super Cup u rnexxielu jdaħħalna fil-dar. U hawnhekk ngħid li jien forsi wieħed li l-Pirlo dis-sena kont intieħed ċans u nerġa' nagħmel I'm very sorry for him, ma u x'inhu ngħidlek li spiċċa hemmhekk mingħajr qasu ma kien jaf kif spiċċa coach tal-Juventus u rnexxielu jagħmel dak li jagħmel. Forsi l-aħħar appell għall-membri jew mhumiex membri biex jissieħbu membri u biex jiġu jattendu jaraw il-lob hawnhekk il-klabb. Efemni, pratikament da żminijiet sar impossibbli li tmur tara il-Juventus jekk m'intix membru ta' Juventus Club uffiċjali, nerġa' ngħid uffiċjali, rikonoxxuti. Għax l-Italja hemm Juventus Clubs illi mhumiex rikonoxxuti, dawn ikunu ġo pajjiż ġo borgi żgħar, pajjiżi żgħar, illi tant ikunu ftit illi ma jistgħux ilaħqu n-numru biex jiġu rikonoxxuti. Nirringrazzja ngħixu f'pajjiż żgħir ħafna. Eżatt, hawnhekk il-klabb tagħna buċċu mill-qudiem ngħid bħal dal-klabb, bħal dil-binja ma jeżisti imkien, jiena kelli xort indur ħafna Juventus Clubs fosthom dawk ta' Torino stess. Ta' Torino kienu jiltaqgħu ġo letteralment ġo bar. Jiltaqgħu ġo bar, dak kien il-Juventus Club tagħhom, ġifieri dort ħafna sqallija anke postijiet oħra ġo l-Italja. Il-klabb tagħna hawnhekk grazzi għall-President u l-Kumitat kollu sħabi kollha li jaħdmu hawnhekk għandna palazz, vera palazz, ġifieri nħeġġeġ il-min qatt ma ġie. Ejjew, araw, pruvaw mill-bar sa barra għaw kollox ma jonqos xejn, teknoloġija, Sky, Dazon, u x'inhu dejjem għandna fuq x'naraw il-Juventus għal grazzja tal-Alla ġifieri. U klabbek minn tista' tgħid kollox. Eżatt, għaw kollox. Jiena ringrazzja ħafna William għalmetlek. Grazzi lilek, Grazzi ta' dik il-konversazzjoni.
Grazzi ħafna. Aħna nirgrazzakom tal-li segwejtuna, l-appuntament tagħna li jmiss huwa nhar il-Ħadd fid-9 ta' flaxija, logħba kontra Milan home. Ejjew segwu l-Juventus ġewwa l-Juventus Club Verona wara ta' Kirkara u wara bħalma qegħdin nagħmlu kull ġimgħa qed ikolkom l-opportunità li tiġu intervistati u tkunu tistgħu issemgħu leħinkom wara l-logħba. Grazzi u l-lejla.